Il-Partit Nazzjonalista għandu kriżi tal-identità, ekstqarr il-ġurnalist James De Bono f'diskursata mal-ġurnalist kollega tiegħu Kurt Sansone fuq is-sit tal-Malta Today. Huwa stqarr kif minn barra l-problema finanzjarja serja li għandu l-Partit Nazzjonalista għandu wkoll problema kbira li mhux jibqa' relevanti fil-ħajja tan-nies. Però minn naħa l-oħra da partit ukoll b'problema enormi ta' identità. Jiġifieri l-ikbar riskju kważi barra li ovvjament li għandu 32 miljon dejn hija li m'għadux relevanti fil-ħajja ta' ħafna nies. De Bono stqarr kif saħansitra l-kap tal-Partit Nazzjonalista huwa nieqes mill-viżjoni politika, dantant li ddeskrivih bħala bniedem imħawwat u li jibdel il-verżjonijiet fuq bosta temi. Hawnhekk ġab l-eżempju tal-abort li dwaru Grek ukoll tefa' seqnaħa u se oħra biex jipprova jintuġob ma' kulħadd. Iżda minn flok spiċċa urta li żewġ naħat tad-diskussjoni. Grek jisu mħawwat. Jien naraħ fejn tidħol viżjoni politika, għax minnaħa kellem pereżempju l-kwistjoni tal-abort fil niftaħ niddiskutu kollox. Mbagħad ma tistgħux mhux tirrappreżentaw il-PM. Ma tistgħux tirrappreżentaw. Jiġifieri l-messaġġ u fl-aħħar jispiċċa jgħalli jana kemm il-Konservattivi li għalihom dawa kull referenza għall-abort, imma u l-istess ħin anke lil il-fazzjonijiet liberali, eċetera. F'diskussjoni li tatħarsa lejn id-diskors ta' Bernard Grek waqt il-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista il-ħadd filgħodu, De Bono stqarr kif Grek donnu prova jwerwer li l-kull minn seta kien qed jitħajjar li jtellaqlu qatt mexxija. Ovvjament hemm l-element li wieħed jista' jgħid li qed iwerwer ukoll xi ħadd li potenzjalment ħajjar jikkontestah. Għax jizu l-messagġ tiegħu dan huwa karċi avvalenat li jien lest ħna mill-sagrifiċċju u nixrob minnu jien, imma indirettament qed jgħid da qed titħlu għalija għara għal xi ġdieħlin